Minn Ġunju tal-2017 sissa kien hemm 537 ordni ta' nfurzar mill-Awtorità tal-Ippjanar fil-Gżira Awċija. Dan intqal mill-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia waqt weġiba parlamentari. L-iżjed post fejn kien hemm ordnijiet ta' nfurzar kien fir-Raħal tax-Xara fejn kien hemm 95 ordni ta' nfurzar. Wara x-Xara isegwi n-Nadur bi 63 ordni ta' nfurzar u wara r-Rabat Għawdex b'61 ordni ta' nfurzar. Filwaqt li l-inqas postijiet li kien hemm il-ħtieġa li jsiru ordnijiet ta' nfurzar minn din l-awtorità kien fir-Raħal Żgħir ta' San Lawrenz fejn kien hemm 10 ordnijiet ta' nfurzar. Dan filwaqt li fil-Fontana u l-Arb kien hemm 15-il ordni ta' nfurzar mill-Awtorità tal-Ippjanar, filwaqt li kien hemm 17-il ordni fl-Asri. Il-medja ta' ordnijiet ta' nfurzar fil-Gżira ta' Tletoljiet f'aktar minn 3 snin u nofs kienet ta' madwar 38.